F'Novembru li ġej, Malta se terġa' ssir ċentru internazzjonali għall-innovazzjoni medika kif MedTech World Europe se tlaqqa flimkien investituri, startups, professjonisti tal-kura tas-saħħa u mexxejja globali fl-industrija fil-qalba tal-Belt Valletta. L-avveniment li hu meqjus bħala wieħed mill-aktar summits importanti fl-Ewropa għal futur tat-teknoloġija medika u d-diġitalizzazzjoni tal-kura tas-saħħa se jsir bejn il-11 u 13 ta' Novembru f'Dar il-Mediterran għal konferenzi. Din l-edizzjoni mistennija tattira aktar minn 2000 parteċipant minn diversi pajjiżi fosthom investituri, imprendituri u kumpaniji ewlenin fil-qasam tal-medtech, bi programmi mifrux fuq konferenzi, pitch sessions, networking u wirjiet ta' innovazzjoni avvanzata. Il-MedTech Malta Week għall-ewwel darba se tinkludi esperjenza estiża fuq 5 ijiem bejn Malta u Għawdex bilan li taqqat il-Gżejjer f'avveniment uniku. Ma' One News, il-kap eżekuttiv u wieħed mill-imħuħ wara MedTech World, Dylan Attard, stqar li fl-aħħar snin MedTech World f'Malta attirat b'suċċess għadd ta' investituri u kumpaniji li għandhom x'jaqsmu mad-digital health u apparat mediku innovattiv u jiġu mistiedna jistabbilu x-xhur f'pajjiżna. Il-konferenza wkoll kibret fix-xena internazzjonali f'reġjuni bħal Vant Nofsani, l-Asja u anke l-Amerika ta' fuq. Ħanippruvaw nistiednu l-investituri biex bejn it-tnejn u l-erba ta' dik l-istess ġimgħa nkunu nistgħu nistidnuhom f'Għawdex fil-gżira l-oħra f'Għawdex fejn ukoll ikunu jistgħu jesploraw Għawdex bħala potenzjal fejn huma jkunu jistgħu jġibu l-kumpaniji tal-medtech. F'Għawdex jekk għandhom xi tip ta' medical devices, xi digital health solutions fil-phase tal-R&D li huwa l-aktar phase importanti tal-kumpaniji jkunu jistgħu jużaw Għawdex bħala bażi tagħhom biex m'hemmhekk ikunu jistgħu wkoll anke jespandu l-Ewropa u l-komplement tad-dinja. One News tkellem ukoll mal-kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozji Ewċin il-GBC dwar kif iħarsu lejn dan l-appuntament b'kumpaniji internazzjonali li jesperjenzaw dak li toffri din il-gżira fil-qasam kulturali u ta' divertiment. Permezz ta' dan l-Investors Retreat fejn qed naraw li Għawdex bil-propożizzjoni tiegħu differenti qed jikkomplementa lil Malta. Qed ipoġġi lilu wkoll fuq il-mappa wkoll ta' żona potenzjali ta' investiment. Borġ tenna li hemm li Għawdex jista' jkun ta' attrazzjoni fis-settur tal-medtech għall-investiment potenzjali fil-qasam tal-innovazzjoni u s-software. B'dan l-avveniment Malta qed tkompli ssaħħaħ il-pożizzjoni tagħha bħala ħabb emerġenti għall-innovazzjoni diġitali u xjenza medika fir-Reġjun Ewropew filwaqt li toffri pjattaforma fejn idejat ġodda, teknoloġiji innovattivi u kollaborazzjonijiet internazzjonali jistgħu jittrasformaw il-futur tal-kura tas-saħħa.